Il-preparamenti għal ftuħ tal-lob tal-pajjiżi żgħar jinsabu għaddejjin ġmielhom. Dan kif għat-tielet darba l-atleti Maltin mhux biss se jkunu qed jipparteċipaw f'dan l-avveniment iżda pajjiżna se jkun qed jospitah. One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar li fisser kif xhur sħaħ ta' ħidma se jilħqu l-kulminu tagħhom bejn 29 ta' Mejju u 3 ta' Ġunju. Tul dawn il-ġranet l-investiment li sar fil-faċilitajiet kif ukoll fit-taħriġ tal-atleti se jsarraf fi frott. Il-preparamenti kif tista' timmaġina hawnhekk fil-General Headquarters tal-Games huma kbar, hawnhekk qegħdin fl-erja fejn il-medja ħajkun jista' jagħmel l-intervisti lill-atleti u anke ħajħorġu wkoll il-press conference fis-sular ta' fuq hawnhekk ukoll hemm l-uffiċċji kollha tal-Kumitat Organizzattiv ta' dan il-lob li nirringrazzja personalment akkreditazzjoni, trasport, mediċina, permessi, atleti, transport ta' atleti, transport ta' dinjitari, ċerimonji, biljetti għal ċerimonji, biljetti ta' prezentazzjoni, insomma tista' timmaġina li xi ħaġa komplessa. Atleti minn 10 disċiplini differenti se jkunu qed jikkompetu għat-titli rispettivi tagħhom. Kutajjar spjega kif 899 atleta se jkunu qegħdin jikkompetu għal midalji tad-deb tal-fidda u anke tal-bronz, fosthom 214 l-atleta Malti. Ħafna nies involuti f'dan il-lob bil-volontira b'kollox anke bl-entitajiet tal-gvern kollha għandna madwar 3000 persuna li huma involuti kollha f'10 venues differenti, f'3 hotels kważi kollha mimlin u tista' timmaġina li hemm aspettattiva kbira, l-komplessità hija waħda kbira wkoll. Intant daw kollha li jixtiequ jsegwu dawn il-lobiet jistgħu jagħmlu dan mill-faċilitajiet stess b'xejn jew inkella fuq l-Istazzjon 1 permezz tal-programm speċjali Żona Sport Speċjali Malta 2023 li se jkun qed jixxandar darbtejn kuljum.